Fil-messaġġ tiegħu għal dan il-miliet, Dun Anton Tewma l-Isqof Għawdex tkellem dwar kif il-pandemija ħarġet id-djufija tal-bniedem. Hawn sqar li mikrobu li qasbisu viżibbli għall-għajn kien kapaċi jħarbat is-sistema li reliġjożament insegwu ta' kuljum u għamel qabża fir-ritmu ta' ħajjitna. Minkejja dan, Dun Anton spjega li l-pandemija ma ġabitx biss diffikultajiet, iżda għenitna niskopru l-affarijiet sbieħ tal-ħajja, li s-soltu forsi ftit li xejn konna nagħtu kasom. Minħabba l-pandemija ma nistgħux insifru weħidna jew mal-ħbieb, imma nistgħu nqattgħu aktar ħin flimkien fid-dar, moħħna mistrieħ mal-persuni li ngħixu magħhom. Forsi kellu jkun proprju dan iż-żmien li tana ċans li niskopru iktar lil xulxejn. Tkellem ukoll fuq il-familja li żgur mhux forsi din is-sena qattajna aktar ħin magħhom. Kemm hi sabiħa l-familja. Il-COVID-19 b'xi mod żammna aktar fid-dar. Naħseb li qatt ma kien hemm żmien li fih xtaqna nerġgħu lura lejn id-dar fis-satra u s-sikurezza ta' darna daqs dan iż-żmien. Ejjew nagħmlu mill-miliet tal-COVID miliet speċjali. Ejjew ninqdew b'dan il-miliet biex nerġgħu niskopru iż-sbuħija tar-relazzjonijiet familjari. U appella sabiex nieħdu ħsieb dawk fost l-aktar vulnerabbli biex nurruhom li mhumiex minsijin. Ħudu ħsieb l-anzjani tagħkom. Dawk li huma magħkom fid-dar għejnuhom iħossu s-sigurtà u l-valur tagħhom billi jiżżelu bihom u tisimgħuhom u titolbu magħhom. Dawk li qegħdin fid-djar tal-anzjani ħadnuhom magħkom bi kliem pożittiv u ta' kuraġġ, ċemplulhom sikwejt u tħalluhomx weħidhom f'dawn il-momenti fejn l-aktar li għandhom bżonnkom. Temm jgħid li fil-qofol tal-festa tal-miliet hemm l-imħabba u r-rispett lejn l-emarġinat, bħalma fuq kollox kien Alla tagħna. Ma ninsewx lil barranin u lil emarġinati. Dawn huma fiċ-ċentru tal-misteru tal-miliet. Alla tagħna oġbu jiġi f'nofsna bħala bniedem dajjef, barrani, emarġinat u fil-bżonn. Li nagħmlu ma' dawn ħutna fil-bżonn inkunu qegħdin nagħmluh miegħu.